4 ġimgħat biss qabel l-elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Ministru Joe Cassar inawguraw PET scan ġdid fl-Isptar Mater Dei. Iżda minkejja din l-inawgurazzjoni il-Gvern għadu ma jafx meta se jibda jintuża il-PET scan. Dan ikkonfermah il-Ministru Joe Cassar innifsu meta kien mistoqsi minn One News minuti biss wara illi Lawrence Gonzi kixef plakka kommemorattiva. Apparat bħal dan meta se jibda jintuża u se jintuża mill-lum stess jew hemm xi pjanijiet oħra. L-apparat diġa qed jintuża bħala CT scanner biex tużaħ bħala PET scanner ikun hemm ċertu livell ta' commissioning u l-probabilità fix-xhur li ġejjin jibda jintuża wkoll bħala PET scanner. Il-PET scan huwa apparati li permezz tiegħu isir scan tal-ġisem biex ikun magħruf jekk il-kanċer ikunx mifrux mal-ġisem u tiġi stabilita x'kura għandha tingħata. Iżda meta mill-ġdid kien mitlub minn One News biex jagħti żmien dwar meta se jibda jintuża dan il-PET scan, Joe Cassar għażel illi ma jwieġibx. Hemm xi data xi żmien partikolari meta jista' jibda jintuża bħala PET scan? Commissioning hija xi ħaġa teknika u aħna dejjem inħollu f'idej tekniċi sabiex jituna d-dati. Ma tagħkomx dati. Thank you. Dan il-PET scan kien imwiet mill-Partit Nazzjonalista fil-manifest elettorali ta' 5 snin ilu, fejn kien imwiet ukoll illi l-isptar Żammit Kleb jinbidel fi sptar speċjalizzat fil-kura tal-kanċer u jiżdiedu l-faċilitajiet ta' radioterapija u PET scan services. Waqt li Żammit Kleb qatt ma nfetaħ bħala sptar għall-kura tal-kanċer, il-Gvern ħalla għal 4 ġimgħat biss qabel elezzjoni ġenerali oħra sabiex jinawgura dan l-apparat li iżda għadu ma jafx meta se jibda jintuża bħala PET scan.